L-impenn tal-Gvern sabiex iwassal is-servizzi tas-saħħa fil-komunità qiegħed iħalli l-frott. Hekk kif sena mindu fetaħ iċ-ċentru tas-saħħa f'Ħalkirkop madwar 200,000 pazjent diġà żaruh u qdew minnu. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mid-Deputat Prim Ministru Chris Fern li elenka numru sostanzjali ta' proġetti u pjani fis-seħħ sabiex tintlaħaq din il-mira tal-Gvern. Huwa spjega servizzi li nataw il-pazjenti f'din l-ewwel sena mindu ċ-ċentru tas-saħħa ta' Ħalkirkop fetaħ il-bibien tiegħu. Ndew minn ġo fih 200,000 klient, 200,000 pazjent ħadu s-servizz tagħhom ġewwa Ħalkirkop. 180,000 mingħand it-tobba. Il-komplement servizzi speċjalizzati bħal huma fiżjoterapija, bħal huma mental health, bħalma huma servizzi ta' diabete. Il-Ministru Fern semma x-xogħol intensiv li għaddej fiċ-ċentru tas-saħħa ġdid fir-Rabat Għawdex u ċ-ċentru reġjonali Ċensu Mowran f'Raħal ġdid. Dan flimkien ma' sejħa ta' interess sabiex il-Gvern ikollu binja dedikata għal ċentru reġjonali ieħor fit-tramuntana tal-pajjiż. Spjega kif dan kollu flimkien ma' proġetti ta' riġenerazzjoni ta' ċentri tas-saħħa f'lokalitajiet oħra b'investiment ta' 10 miljun euro huma parti mill-mira tal-Gvern li fi żmien 3 snin kull belt u raħal ikollhom iċ-ċentru tas-saħħa tagħhom. Għandna pjan ambizzjuż ħafna illi fuq medda ta' 3 snin ikollna ċentru tas-saħħa ġo kull belt u raħal ġo Malta u Għawdex. Bħala parti minn dan il-pjan, il-Ministru Fern ħabbar li fix-xhur li ġejjin se jinfetħu ċentri f'Ħażabbar, il-Mellieħa, Marsa Xlokk, il-Belt, il-Birgu, il-Ħamrun u l-Kalkara. Dr. Fern spjega wkoll kif hemm programm biex is-servizzi tas-saħħa jibqgħu jiżdiedu bħal servizz tal-podjatrija fiċ-ċentru tas-saħħa ta' Birkirkara u servizzi tal-Geo Clinic fil-komunità. Dan fil-waqt li l-qudiem ser titnieda wkoll sistema ta' teknoloġija tal-informatika li tintegra s-servizzi taċ-ċentri tas-saħħa kollha li ser jinqasmu madwar Malta u Għawdex bilan li titjib is-sinerġija u l-aċċessibilità bejniethom għal gwadan tal-pazjenti Maltin u Għawċin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.